Il-bliet u l-memorji li nsawru ġewwa fihom huma fil-qalba tal-poeżiji ta' Norbert Buġeja, poeta li jirrakkonta nkontri permezz ta' vrusu u li jistieden lil qarrejja tiegħu jingħaqdu miegħu fi żminijiet u f'postijiet merfuqa mit-tifkira. Il-mod kif nikteb ivarja minn proċess għal ieħor u anki minn set ta' poeżiji għal ieħor li nkun ktibt. Normalment ikun hemm proċess fejn niġbor ħafna notamenti illi jkunu ġejjin minn esperjenzi differenti, minn vjaġġi differenti u dawn in-noti li nkun ħadd matul iż-żmien jibdew b'xi mod jersqu flimkien. Huwa proċess illi parti minnu ikolli kontroll fuqha, aspetti oħra iseħħu b'mod koinċidentali jew b'mod li ma nkunx qiegħed nantiċipah. Fil-poeżija ta' Norbert Buġeja hemm relazzjoni speċjali bejn l-ispazji u n-nies li jabitaw dawn l-ispazji. Dawn l-ispazji li jaħkmu lin-nies ta' ġo fihom imma wkoll dawn in-nies li jaħkmu fl-ispazji li preżentalna Norbert li varjaw minn toroq għal saqien għal djar għal postijiet pubbliċi imma wkoll spazji li huma intimi ħafna. U bekk il-relazzjoni bejn l-arkitettura u l-poeżija ta' Norbert u n-nies li jippreżentana fil-poeżiji tiegħu, ir-relazzjoni fejn hemm dipendenza bejn iż-żewġ elementi bejn l-arkitettura fil-poeżiji tiegħu u l-ispazji fil-poeżiji tiegħu u n-nies li jabitawhom u t-tnejn jibnu fuq xulxin u jissawru permezz ta' xulxin. Ġo fina waqgħet munita qadima, mixejn, girfa fi żrar tal-jum, nofs gżira. Fuq wiċċek il-kappell jaqa' bħal elmu u biex issibni jibqalek biss daskiet li tul il-ħin rabbi swaba ġodda, koħol nir bħal leżilju. Silwett il-ħsieb jitqabad fil-furja mkenna ta' ħarstek. Il-lejla forsi nindem, jew nixxabbat mal-ħtijiet wieqfa li ntilfu li ħesrem, jienu nislet amment mill-kosta ta' għajnejk. Waqgħet ġo fik nasa tqila. Jinfluwenzawni ħafna sorsi differenti li mhux neċessarjament ikunu ġejjin mill-poeżija għalkemm naqra x-xogħol ta' ħafna poeti, qed joġobni ħafna x-xogħol ta' poeti fl-Ingilterra li qegħdin għadhom żgħażagħ qegħdin jitbullhom bħal Jack Underwood, hemm poeti oħra bħal Maura Dooley, Don Paterson li x-xogħol tiegħu joġobni ħafna, naqra poeti mill-Afrika, mill-Amerika Latina, poeti Ewropej, però mbagħad hemm is-sorsi tal-esperjenza nnifisha, hemm is-sorsi ta' elementi ta' mużika, ta' elementi ta' film, ta' romanzi li naqra, ta' autobiografiji jew xogħlijiet ta' memwar illi naqra spiss. Mbagħad għandek l-inkontri ħafna drabi sors ewlieni huma l-espressjonijiet individwali ta' nies li niltaqa' magħhom, imġiba ta' nies li niltaqa' magħhom, il-kulur ta' spazji, id-dellijiet. Pereżempju f'dan il-ktieb ta' poeżiji Insa li mhijiex hawn, li huwa t-tielet ġabra ta' poeżiji tiegħi illi għadha kif ħirġa issa. Il-Mediterran innifsu ma jibqax mhuwiex il-Mediterran tal-estetika, lanqas huwa l-Mediterran tal-urġenzi umanitarji u ambjentali, huwa il-Mediterran huwa bħal alfabet fihom dal-poeżiji, jiġifieri nieħu l-elementi, nieħu il-ġebla, nieħu il-blat, nieħu l-ilma, nieħu il-mewġ, nieħu l-irdumijiet, il-bini, il-baħar, ix-xtajtiet, il-melħ, dawn huma kollha bħal ittri illi minnhom dak illi tkun għaddejt minnu jibda ikellmek u jibda jimla l-preżent, jibda kważi jimbotta ruħu fil-preżent propju permezz ta' dawn l-aspetti elementali li jiffurmaw il-ħajja tagħna ta' kuljum. L-ittri infushom tal-poeżija jibdew jitħaltu ma' xbijat, xbijat isiru ittri, ir-riħ isir ħoss, il-ħoss isir blat, l-ispazju isir ħin. Huma dawn il-rabtiet li jiġu flimkien fil-poeżija biex jiffurmaw l-esperjenza. L-qarrejja nipprova inħallihom b'esperjenza
illi jisseħ fl-immaġinarju, li jisseħ fil-kuxjenza, li jisseħ fil-ġewwien. Dawn huma poeżiji intimi ħafna, huma poeżiji illi fihom assertività li hija waħda irqiqa ħafna, hija assertività li ma tasserix ruħha kważi, imma qiegħda hemmhekk, hija preżenti. Teknikament Norbert Buġeja jinqeda ħafna bil-ċikliċità fil-poeżiji tiegħu. Ta' spiss joħloq ċiklu fiħdan poeżija waħda stess, jew inkella fiħdan sezzjoni sħiħa tal-ġabriet tal-poeżiji tiegħu. Fl-ewwel ġabra fi bliet iktar mit-tieni ġabra nartiċi. Spiss nosservaw binja kjastika fil-poeżiji tiegħu fejn il-ftuħ huwa kważi mera tal-eluq, fejn l-eluq huwa kważi il-ftuħ imma l-oppost tiegħu. U dan l-element ċikliku jinbena kemm sintattikament imma anke biġbijat li jippreżentalna. Ħafna drabi jikkonkludi sezzjoni ta' poeżija biġbija jew bi frażi illi jkun semma fil-ftuħnet, fil-bidunet tal-istess poeżija jew tal-istess sezzjoni. Il-poeżiji f'insa li mhijiex hawn diversi minnhom fihom imperattiv, fihom il-kelma insa jew il-kelma idħol. Hemm dan is-sens illi il-poeżija, il-vuċi fil-poeżija qiegħda tagħti ordni, però dik l-ordni li qed tagħti hija imperattiv mhux fuq ħadd ieħor, ma hija imperattiv fuqha infisha. Huma poeżiji li qegħdin ħin kollu jilabu din il-logħba bejn x'se niftakru u x'se ninsew. U fl-aħħar mill-aħħar naħseb li huma poeżiji illi fihom l-isforz illi wieħed jinsa u l-isforz illi wieħed ma jinsix. Fl-aħħar mill-aħħar huma ġirien, huma żewġ impulsi illi jgħixu ma' ġenb xulxin, kważi f'relazzjoni dialettika. Kont kważi fimta d-dalma, kważi. Imbagħad inferaq kollox. Riħ jew qala ma nafx. Ma nafx u xpon xewqat jew qasba mġenġla dal-ħoss mitluf fis-sajf ta' ħsibietek. Ġo xarek inxomm kull awma li ma lħaqx. Sigħat ċari jitektku fit-torba mxarba tal-ħin. Qatt nieħdu r-ruħ u wara ritratt ieħor. Mill-qiegħan tiegħek naħfend il-pinna bħal pinzell u bitri ġganti inħażżes ma' ġenbejk dan ir-rikordju għati widen lil talbi. Iddoqlix aktar lil dan iskiet, dal-bart, dil-perkussjoni ta' vers granfat kif jista' mal-kuxjenza. Għati widen lil talbi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.